Hello tfal. Ftit ta' żmien ilu ħareġ l-ewwel ktieb f'sensiela itwal ta' Saħar ta' Petut, ħanurjulkom hawnhekk, li fih għandu saħar tajbin u sħaħar ħżiena. Dik li taraw fl-istampa hija pinzett li ġejja mis-sħaħar mill-familja ta' Saħar ta' Petut. U dejjem fi ġlieda u fi gwerra ma' sħaħar it-tajbin hemm rebus total li nista' nurjulkom ftit ħan niftaħ il-paġna fejn jidher rebus total. Emmu, u dak huwa rebus total u il-ġurdin tiegħu skizzu. Issa jiena llum mhux ħanaqra minn dan l-ewwel ktieb għaliex ftit tal-ġimgħat ilu ħareġ it-tieni ktieb li jismu Il-Wied tal-Lupu l-Aħmar. L-ewwel avventura bdejna niltaqgħu ftit mal-karattri prinċipali, mal-protagonisti li huma dawn, żewġ titfal bħalkom, Pinzett u Sam. It-tnejn li huma għandhom annimal, kif qed taraw, Pinzett għandha l-qattus Ravanel u Sam għandu il-ballottra Boċ. U t-tnejn li huma saru ħbieb u jibdew jaqsmu esperjenzi flimkien, avventuri flimkien. U darba anka fit-tieni ktieb se niltaqgħu ma' xi karattri ġodda mhux biss ma' rebus total, imma anka saħħara oħra ħażina. Imma jien ma rridx ngħid wisq, sewwa ħanaqralkom biss hekk ħallintikom toma ta' din l-istorja, ta' din l-avventura kif ħatibda u fil-fatt se naqra l-ewwel kapitlu. Infakkarkom li l-istorja tkompli wkoll mill-ewwel ktieb. Sewwa ġifieri il-kodba din l-avventura kważi kważi hekk qed naqsamha f'avventuri żgħar imma mbagħad hija wkoll avventura itwal li tibqa' għaddejja. Lesti? Tlaqna. Pinzett kienet fuq is-sodda. Kienet qed tħares lejn il-vażett bil-likwidu aħmar u taħseb f'dak li qalilha Sam. Għalissa tajt xejn lil ħadd. Pinzett ma qalet lil ħadd. Imma min jaf x'jiġri kieku tiftħu xommu jew kieku tixorbu. Tajt għaliex rebus total rrid jagħmel rebus mill-familja tagħha. Bil-fors li kien hemm xi gwerra antika bejn ir-rebusijiet u l-petutijiet. Fejn taqbad tfittex. Hemm bżonn nistaqsi lin-nanna Kanna, ħasbet. U dak il-ħin preċiż semat lin-nanna tajjat. Pinzett! Il-lezzjoni tibda dal-waqt! Ħabbit il-vażett fl-investa tal-imħadda, irranġat is-sodda u niżlet tiġri isfel. Nan, nista' nistaqsik xi ħaġa? Spara. Kif bdiet il-ġlieda bejn ta' Petut u rebus total? Għadek żgħira. Mhux vera. Issa kbirt. Anki ntir naf. Aha. Urini. Dak il-ħin daħlet il-mama li kellha burdata tajba u fida kellha kejkina ta' ċikkulata. Jekk ittir waħdek għandek kejkina. U jekk le għandek kejkina xorta. Marret tan-naqa. Imma mama, jekk intir, irrid insirna fuq rebus total. Il-mama qarset wiċċha. Nanna ħarket ftit imneħera. L-ewwel titgħallem it-tir. Qalula it-tnejn f'daqqa. Isa, Pinzett, urjhom li taf it-tir. Qabdet li xkupa, fsibsitilha xi ħaġa, melsitha ftit. Telet fuqha, salbet saqajja, igranfat idejha, għalqet għajnejha u qalet: Isa, xkupa tiegħi, tir sa fuq net. U xvum! U dak kien l-ewwel kapitlu mis-sensiela Is-Saħar ta' Petut bil-ktieb li jismu Il-Wied tal-Lupu l-Aħmar. Nixtieq ngħidilkom li dawn l-istampi sbieħ għamlithom Deandra Xikluna. Grazzi.